Il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista se jaraw li pajjiżna ma jibqax jaqalura ħalli l-Maltin u l-Awċin ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Sostna dan il-kandidat għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa waqt dibattitu ma' numru ta' kandidati għal dawn l-elezzjonijiet. Huwa qal jekk wieħed iħares ftit lejn l-istorja ta' pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu s-settur tal-ambjent tal-qalbu. Iżda llum jeżisti nuqqas ta' pjanar serju f'dan is-settur min-naħa tal-Gvern Soċjalista. Illum għandna gvern li ma jridx jippjana sa fejn ħammorru aħna u bl-nuqqas tal-ippjanar l-iktar ħaġa li qiegħda tbagħti f'pajjiżna huwa l-ambjent. Michael Merċieqa sostna li l-Gvern għandu fissazzjoni li jġib ħafna barranin u dan qed ikollu effett fuq l-iskart u trasport. Ħafna minn dawn il-ħaddiema għandhom kundizzjonijiet ta' xogħol ħżiena u mingħajr sigurtà. Huwa insista li l-Partit Nazzjonalista mhux kontra l-barranin imma kollox irid isir bi pjan. M'aħniex kontra li jiġu barranin f'pajjiżna li jiġu ħaddiema minn barra, però ejja nagħmlu kollox bi pjan. Jekk ħanżidu il-popolazzjoni Maltija, ejja naraw kemm tiflaħ il-popolazzjoni Maltija, ejja naraw fejn irridu naslu u ejja naraw l-infrastruttura tagħna u r-riżorsi tagħna u l-programm ambjentali tagħna ikun jista' ilaħħaq mal-miri li għandu l-Gvern għal dawn il-numru ta' nies illi jridu iġibu f'pajjiżna. Huwa tkellem ukoll dwar il-proposta tal-mina bejn Malta u Għawdex u l-importanza li din ikoll issir bi pjan serju. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid hemm bżonn illi ssir il-mina u anke fil-Parlament ivvota favur il-mina bejn Malta u Għawdex. Imma qabel jibda x-xogħol, qabel issiru il-diżinji finali, hemm bżonn li wieħed jara l-istudji li hemm li diġà qegħdin fidejn il-Partit Laburista fidejn il-Gvern Laburista irridu naraw l-istudji ħalli nkunu nistgħu niddiskutu u naraw x'inhuma il-problemi illi din il-mina tista' toħloq mhux biex ma ssirx il-mina imma biex il-problemi li jistgħu jinħolqu minnha isir pjan għalihom kif ħajissolvow pari passu malli issir il-mina. Huwa temm jgħid li l-elettorat irrid jara li ma huma l-kandidati l-aktar li jemmnu fl-Unjoni Ewropea li huma l-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista.